Bħalissa qegħdin nassistu għal operazzjoni fejn fi ftit tal-minuti oħra se tkun qed titella xibka minn qiegħ il-baħar propju quddiem Kemuna. Din ix-xibka ilha hawnhekk ma' 30 sena fejn kien ereq troller u troller li ttella però din ix-xibka baqgħet f'qiegħ il-baħar. Qed jassistu wkoll bosta buwaddasa mill-NGO Zibel illi kienet fuq l-insistenza tagħhom illi din ix-xibka tittella u bl-għajnuna tas-segretarju parlamentari responsabbli mill-akwakultura is-sajd u drittijiet tal-annimali. F'din l-operazzjoni ittellet ix-xibka maġġuri li tiżen madwar 480 kilo iżda li flimkien ma' xbiki oħra li ttellaw qabel f'madwar satejn ittellaw il fuq minn nofs tunellata f'parit u apparat tal-baħar. Dan kollu tella mill-bajja ta' San Nikola f'Kemuna f'fond ta' madwar 16 metru mill-wiċċ tal-baħar. Fortunatament meta xbiki ġew analizzati fuq l-art ma nstabx ħut jew annimali tal-baħar maqbuda fiha. Dan minħabba li l-art tal-baħar fejn kienet qiegħda x-xibka hija ċatta u ramlija. Il-kopor tax-xibka li kellha tittella rrikjediet dgħajsa mamra bi krejn provduta bl-għajnuna tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Fil-waqt li kien hemm ukoll dingi b'numru ta' buwaddasa mill-Laqda Volontarja Zibel. L-operazzjoni li segwejna kienet l-aħħarazza marbuta ma' dan it-tamir f'qiegħ il-baħar minn erba' li għamlu l-volontiera sabiex investigaw ix-xibka u raw kif din kellha tittella bl-aħjar mod. Ftit tal-momenti wara li x-xibka maġġuri ttellet b'suċċess, tkellimna mal-kofundatur u ċ-chairman ta' Zibel Andrew Xkembri li spjegalna il-punti saljenti li kkaratterizzaw din l-operazzjoni. Biex tajnieh il-xibka mal-bqija tal-istruttura li hemm taħt l-ilma, użajna diversi cable cutters, segi, stikel differenti. U dinja parti wkoll mix-xogħol li bħalissa qed nagħmlu mal-Fisheries Department fuq ghost nets in ġenerali madwar Malta. Din ma kienx l-ewwel operazzjoni ta' din it-tip għall-Laqda Zibel hekk kif il-volontiera kemm il-darba immarkaw tamir użat mis-sajjieda mitluqa f'qiegħ il-baħar li jkunu tħallew għal xi raġuni oħra. Raġunijiet komuni għaliex dan it-tamir jispiċċa jintilef jinkludu li dan jinqabad ma' strutturi artifiċjali jew ma' blatt jew saħansitra l-kundizzjonijiet ħżiena tat-temp li jaħħmu l-post fejn dan it-tamir ikun qed jintuża. Dan bil-konsegwenza li t-tamir li jiġi mitluq għar-rieħu isir nassa għal ħut u kreaturi tal-baħar. Dan huwa magħruf bħala ghost fishing. Apparti minn hekk dan it-tamir jagħmel ħsara sostanzjali fuq l-abitat tal-istess kreaturi. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd segwiet l-operazzjoni mill-qrib. Buġejja Sajd spjegat kif min-naħa tal-Gvern din il-kollaborazzjoni qed tintrabat ma' inizjattiva li tnediet sena ilu biex tirkupra xbiki u rkabti mitlufa fil-baħar bilan li jerġgħu jintużaw mis-sajjieda. Fil-fatt kien ġie mniedi wkoll freephone sabiex is-sajjieda ikunu jistgħu jirrapportaw tamir mitluf bilan li jkompli jiġi miġġieled il-fenomenu tal-ghost fishing. Aħna nitolbu nħeġġu lis-sajjieda sabiex ikomplu jagħmlu użu minn din l-iskema sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-biodiversità tal-ibħra tagħna tibqa' waħda protetta u nkunu nistgħu ingawdu minn baħar sostenibbli.